Il-kap tal-oppozizzjoni Simon Busuttil għal darb'oħra għażel illi jimxi fuq il-politika negattiva illi biha mexa tul il-kampanja elettorali. Attakk wieħed wara l-ieħor fuq il-ministri inizjattivi li qed jieħu l-Gvern, l-integrità tal-korp tal-Pulizija u l-Armata, one news u fuq kollox il-Gvern innifsu. Tant li Simon Busuttil wasal sabiex qal illi Malta huwa l-agħar pajjiż fl-Ewropa. Il-kap tal-oppozizzjoni għal dan il-ħadd filgħodu waqt dialogu fil-każin Nazzjonalista tal-Mosta. Għal darb'oħra huwa għażel li attakka bi kliem baxx fil-waqt li prova itappa l-integrità tal-mexxejja tal-Forzi Armati. L-unika kwalifika illi għandhom hi illi huma bażużli tal-Partit Laburista. Simon Busuttil li prova jinstiga l-biża' fost il-partitarji nazzjonalisti meta stqarr li ċ-ċittadini m'għandhomx garanzija illi l-Armata ser tipproteġihom, iżda ser tipproteġi lill-Prim Ministru u lill-Ministri. Huwa għażel li jwissi lill-Gvern li l-Oppożizzjoni mhix ser ikollha fiduċja fil-kap kmandant ġdid tal-Armata, minkejja li dan għadu ma tħabbarx. Fl-istess waqt bl-aktar mod ċaru approva jbeżza lil partitarji nazzjonalisti fejn hu appellalhom sabiex ma jibżawx. U jiena nappella lin-nies tibżawx, tħallux lil dal-Gvern idaħħalkom sitwazzjoni ta' biża'. Waqt id-diskors tiegħu Simon Busuttil sab ħin ukoll sabiex jagħmel referenza għal one news. Għataw l-tili parti, ġabuni ngħid biss il-kapaċi jirbaħ elezzjoni. It-tieni parti li hija l-iktar importanti, il-mistoqsija li mhux jien biss qed insaqsi kulħadd. Għaliex kulħadd bħal Robert qed jipprova jara fejn hi din ir-roadmap. Robert, inti mort tipprova tixtriha. La road ma simna u lanqas map. Dik hi. Tkellem ukoll l-eks Ministru tas-Saħħa ghal-ahhar fejn ipprova jagħti l-mertu lill-Partit Nazzjonalista għall-introduzzjoni tal-koedukazzjoni fl-iskejjel. Skont huwa din l-inizjattiva li daħlet fis-seħħ għall-ewwel darba il-ġimgħa l-oħra mill-Gvern kien daħħalha il-Gvern Nazzjonalista permezz tal-iskejjel privati u tal-Knisja. Il-backbencher Robert Arrigo min-naħa tiegħu qal li jekk il-Gvern iddejja imexxi għandu jwarrab sabiex imexxi il-Partit Nazzjonalista. Li ma jafux għadhom jiggvernaw. Ma ngħidlu ħadd tibżax, jekk iddejjaqtu jew ma tistgħux tiggvernaw, eġgħu għatuna lilna. Intant bħal kap Nazzjonalista l-eks Ministru ghal-ahhar għamel ukoll referenza għal one news.